Kejn li jgħat maħna għallura ħanibdew niddiskutu ftit anki din l-autorità, din il-fondazzjoni għall-op responsabli. Kejn huwa uffiċjal eżekuttiv anki għall-promozzjoni u ġveru, bonġu Kejn kif aħna. Bonġu, nsellem lek Angela u fisem il-fondazzjoni għall-op responsabli nsellem l-telespettaturi. Inti diġa kont qiegħed magħna u kienet diskussjoni interessanti ħafna addirittura anki batulna xi telespettaturi tagħna fil-verità fl-aħħar ta' Diċembru ma nisbaljax ħaġġet statistika fejn żvelat anki stħarriġ nazzjonali illi sar fis-sena 2017 u xek. U naturalment anki inti forsi tista' tkellimna ftit anki dwar dak illi ħareġ minn dan l-istħarriġ illi sar fil-konsum ta' servizzi tal-lob minn residenti Maltin. Lura f'Diċembru tas-sena li għaddiet il-Malta Gaming Authority, l-Awtorità Maltija għall-lob, ħadmet fuq stħarriġ nazzjonali fuq il-konsum tas servizzi tal-lob minn residenti Maltin u xħareġ minn dan l-istħarriġ. Dr. Gordon Cordina spiega bleżat il-persuna li ħadmet fuq dan l-istħarriġ li il-poplu Malti nefaq 128 miljun fis-sena 2017 fuq servizzi tal-lob. Għandek 3 miljuni aktar minn sentejn qabel. 53% minn din il-popolazzjoni labu bi flus. Issa aħna qegħdin nitkellmu l-aktar persuni li labu kienu iż-żgħażagħ tagħna minn 18-il sena l fuq u kif ukoll ċittadini adulti minn 45 sena il fuq. Iż-żewġ brackets kienu brackets li bħala livell edukattiv kien livell sekondarju tagħhom. Aħna kif nidħlu f'din l-istatistika? Jiena kont nistaqsik anke għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna, xi nfissru meta ngħidu lob responsabbli allura f'dan il-każ. Xorta jibqa' lob? Sewwa. Ara mit-53% li labu bi flus, 1% sa 2% irrapportaw vizzju, il-vizzju tal-lob iva. Isu bejwetu ieħor marit nallarma lil ħadd isek għandek bejn 1900 u 3800 persuna. Mhumiex ċifri allarmanti, huma ċifri li jistgħu jiġu kontrollati, huma ċifri li jimxu mal-medja tal-Unjoni Ewropea wkoll. Aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra il-lob b'divertiment, b'rikreazzjoni. Aħna bħala fondazzjoni nidħlu fix-xena meta dik l-attività tal-lob tibda twassal bil-mod għal-vizzju tal-lob. Issa inti saqsejtni x'inhu lob responsabbli. Jiena nħobb niddeskrivih. Lob responsabbli meta persuna iżżomm mal-linja tal-kontroll. Linja tal-kontroll kemm finanzjarja u linja tal-kontroll kemm ta' ħin illum il-ġurnata. Kif il-persuna tista' tkun qed tilab mhux għall-flus imma issir addict. Ekku. Kif il-persuna tibda taqbes il-linja tal-kontroll kemm ta' ħin u kemm ta' flus, tibda tiftaħ bil-mod it-tieqa għal-vizzju tal-lob. Tibda tidħol bil-mod għal-problema. Il-vizzju tal-lob illum il-ġurnata sar realtà, il-lob sar realtà bit-teknoloġija li dejjem tavvanza, illum il-ġurnata fil-kumdita ta' darek kulħadd jista' jilab, mit-tfal tagħna għall-adulti u għall-anzjani. Wara kemm importanti aħna bħala ġenituri għax hawnhekk jarawna anke ħafna nies ta' ċertu età jimmonitorjaw dak li jkunu qegħdin jagħmlu tfal tagħna. Proset Angela. Awtomatikament inti jkollok moħħok mistrieħ u x'tib ta' logħba għax aħna l-itfal biex joqogħdu kwieti intuhom xi ħaġa intuhom xi tablet biex joqogħdu jilagħbu. Jiġifieri dik tista' tkun il-bażi ta' kollox. Ekku, aħna bħala fondazzjoni nduru l-iskejjel ta' Malta Għawdex, nduru l-istudenti primarji ta' raba sena li x'nemmnu li l-problema tiġi ittakiljata mill-età tenera. Imma ressaqt punt interessanti ħafna inti Angela. Mhux biss iridu narfu l-itfal fuq il-vizzju tal-lob, fuq l-importanza li tkun responsabbli, imma rridu niftħu għajnejn il-ġenituri. Il-ħin twil li tfal tagħna qegħdin iqattaw mhux jilagħbu barra imma qegħdin jilagħbu ġewwa bl-iPad tagħhom, bil-mobile tagħhom, irridu nipprovdulhom alternattiva li tfal tagħna ħalli kemm jista' jkun nuqqas ta' enerġija x'inti meta tkun qiegħed
tilab qed tintela, jiġifieri kemm kien sabiħ iż-żmien ta' meta konna d-nażar aħna u ma kenniex din it-teknoloġija daqshekk avvanzata bħallum imma konna noħorġu u nilagħbu barra. Jiġifieri vera tħares lejn iż-żminijiet imma almenu ħadna ħafna affarijiet li benefikajna minnhom fil-verità. Sfortunatament id-dinja tal-logħob illum il-ġurnata fit-tfal tagħna qiegħda żommhom qiegħda xekkilhom mill-ħajja soċjali tagħhom. U qed narawha wkoll anke minn dak l-istudju li ħareġ allura biex nerġa' nirreferi għalih, ir-rata dejjem qed tiżdied. Ekku. Jista' jkun riżultat anki ta' dal qed jagħmlu tfal tagħna biex inżommuhom kwieti. Ma tistax tiġġudika u titfal kulħadd fl-istess borma, imma iva statistika internazzjonali qed turi li minn meta tfal tagħna jkunu trabi inħalluhom ħafna ħinijiet quddiem l-screens tat-televiżjoni jibdew jikbru nixxulhom daw il-gaming consoles. Iqattaw ħafna ħinijiet twal jilagħbu daw il-gaming consoles. Jibdew jiżvijaw mill-akkademja, mill-iskola, mill-ħajja soċjali, mill-sports li tant huma llum ta' benefiċċju kif qed tgħid tajjeb inti Anġela. Jekk ikollok persuna li jkollok suspett li dan ikun litteralment daħal fil-vizzju anki tal-logħob. Hemm xi ħaġa, hemm xi mod kif jien it-telespettaturi tagħna jistgħu jistaqsu ċertu mistoqsijiet biex jirrealizzaw li verament hemm il-vizzju. Jekk tippermettili jekk hemm xi telespettaturi li jixtuq jistaqsu xi ħaġa anke lil Kejn ċemplunna. 27888870 nieħdu gost li illa li forsi hemm xi ħadd li jixtieq qed jitlob għall-għajnuna dan huwa l-mument tagħkom li tistaqsu anki mistoqsijiet lil Kejn. Ekku, il-mistoqsijiet ivarjaw. Persuna għandha tirrikonoxxi first and foremost li għandha problema. L-ewwel pass huwa l-aktar pass importanti u huwa l-aktar pass diffiċli. Il-logħob qed jikkawżalek ħinijiet twal, qed qatta ħinijiet twal fuq il-logħob u affarijiet aktar importanti bħal familja u l-ħbieb qegħdin titfaħħhom fit-tieni post, fit-tielet post. Edbati mill-vizzju kompulsiv u patoloġiku xiġifieri, meta inti tant tibda tagħti importanza lil-logħob li jiena nħobb niddiskrivija torqod bil-lejl toħlom li ħadd terbaħ toħlom bil-logħob, tqum filgħodu tilab. Il-finanzjamenti tiegħek qed tonfoq ħafna aktar milli għandek fil-but, qed tissellef il-flus biex tilab, qed tonfoq il-flus tiegħek fuq il-logħob minflok tixxi l-affarijiet essenzjali ta' ħajtek, daw kollu ma' mistoqsijiet li persuna għandu jisaqsi li jidu nnifsu l-għajnuna qiegħda hemm u ħankun qed insemmi s-servizz ta' għajnuna tagħna. Proset, għax kont antiċipajtni għax intom fondazzjoni allura qegħdin hemmhekk għal xi ħaġa, qegħdin hemmhekk biex tgħinu propju lil dawn in-nies. Il-jum it-tajjeb, hello. Allo, bonġu. Lilek ukoll, l-odwa tajba. Jiena ħanajdlek tax nixtieq ngħid. Għaliex daw ir-riklami kollha fuq il-television istazzjonijiet kollha bħal betting. Tajna ta' sigaretti, tajna ta' xorb u għandna l-betting galor fuq il-television. Ekku. Dak meta inti qed tara programm u f'daqqa waħda jitlalek riklam, mhux qed iħajrek. Tkun insejt forsi daqsxejn. Għafreja fakrek, kux veru, jiena nixtieq li dak jinqata'. Thank you. Grazzi Sinjura, grazzi tal-vuċi tiegħek ukoll. X'qed tagħmel il-fondazzjoni dwar Is-Sinjura għandha punt validu immens kif ikun hemm riklami fuq vizzi oħrajn, fuq is-sigaretti, fuq ix-xorb. Iva hemm riklami fuq il-logħob ukoll. Il-logħob hemm hawn investiment kbir f'pajjiżna, jiġifieri ma nistgħux nitfgħu il-logħob fuq il-negattività biss. Il-logħob għandu l-pożittiv tiegħu, il-logħob iġġenera 1.1 biljun fl-ekonomija Maltija fis-sena 2017. Jiġifieri imma sewa tgħid is-Sinjur ma nistgħux inħarsu lejn il-pożittiv biss, irridu nħarsu lejn in-negattiv biss. Iva, riklami qegħdin hemmhekk, ikonna ħafna stejjer iċemplunna fuq il-call center tagħna u nitkellmu dejjem mal-awtorità tal-logħob. L-awtorità tal-logħob għandha kumpaniji liċenzjati f'idejha taħt il-ħarsa tagħha kemm gaming companies li huma online u kemm land-based bħala kazinos u kwinet tal-logħob. L-għajnuna qiegħda hemmhekk. Jiena nixtieq nagħmel punt importanti, jekk inti qiegħed hemmhekk qed tismani mill-kumdita ta' darek u tħoss li
inti għandek problema bil-vizzju tal-lob, jew inkella il-partner tiegħek jew qarib minn tiegħek għandu l-problema tal-vizzju tal-lob, tiddej u xejn, nerġa' nirrepeti, l-ewwel pass huwa l-aktar pass diffiċli, ċemplu fuq il-numru tagħna 1777, għandna l-istaff imħarreġ sena sħiħa, ċemplulna, kelmuna, nisimgħu l-istejjer tagħkom, ħanajtu natukom l-għajnuna kollha u anke naħdmu id fit ma' aġenziji terzi. Bħalma huma nsemmihom minn hawn u nirringrazzjahom. Gamblers Anonymous immexxijin mill-Caritas, is-setqa immexxija mill-FSWS, Richmond Foundation. Aħna minn hawn inħeġġiġhom biex inkomplu naħdmu fit biex inkomplu ngħinu lil min qed ibati mill-vizzju tal-lob. Jiġifieri jekk hemm xi telespettaturi tagħna li għandhom problemi u jixtiequ jibqgħu anki anonimi, ċemplu 1777 se sibu nies professjonisti anke fil-qasam tax-xogħol, l-anonimità se jżommuha, però se jkunu qegħdin hemmhekk għalikom. Inti għat li tista' tagħti xi tip ta' pariri, l-linji miftuħin 27888870 jekk tixtiequ titkellmu magħna. It-tip ta' għajnuna li tingħata. Iva, nixtieq ngħid minn hawnhekk li l-lob għandu jintlab għal gost biss, dik number 1. U kemm jista' jkun meta tilagħbu tkunux taħt l-effett la tax-xorb u lanqas ta' droga biex ikun hemm aktar il-kontroll min-naħa tagħkom. Barra il-1777 aħna nipproċessaw ukoll dawk li ngħidulhom self-bearing forms bl-Ingliż. Bil-Malti formuli ta' esklużjoni, x'inhuma dawn il-formuli? Intom ċemplu fuq il-numru 1777, għamlu appuntament magħna fejn ħatintaqgħu mal-istaff professjonali tagħna fl-uffiċċji tagħna. Kif issir il-meeting għaliex għandek nies li forsi ma jkunux iridu jidhru, jafu li għandhom u li tkun taf li għandek problema u li taċċetta li għandek problema diġà tkun batti triq anki tal-fejqan. Eżatt, il-konfidenzjalità tinżamm kollha mhux biss meta ċemplu imma anke meta tiġu fl-uffiċini tagħna. Intom jekk ikun hemm każijiet fejn ma jkunux iridu jiġu l-uffiċini tagħkom, tmorru tiltaqgħu magħhom jinnna fuq mejda, tieħdu kafe pereżempju biex dak li jkun ishom iltaqgħu żewġ teħbib jiddiskutu, issir din is-sistema wkoll? Għalissa nżommu l-kunċett li l-persuni jiġu from their own free will jiġu l-uffiċini tagħna. Jersqu lejkom? Iva. U n-numri dejjem qegħdin jiżdiedu aktar ma jgħaddu. Proset. Jiġifieri diġà għandna nies li qed jaċċettaw allura li għandhom sitwazzjoni. Ekku. Persuna tista' teskludi lilha nnifisha minn land-based gaming parlors. Daw x'inhuma? Ħwienet tal-lob jew inkella casinos liċenzjati mal-awtorità tal-lob. Persuna tista' teskludi għal 6 xhur, tista' teskludi għal sena jew għal perjodu indefinit. Persuna li tkun titteskludi lilha nnifisha għal perjodu indefinit, importantissimu li ġib magħha ċertifikat mediku li fuqu jkollha miktub minn professjonist mediku li hi qed bati u qed ibati mill-problema patoloġika tal-lob. Iġġib kollox magħha, ħassib l-istaff tagħna lesti biex ngħinuhom tagħmel din is-self-bearing, kif tagħmel din is-self-bearing form u terġa' taqa' u tmur f'kazino jew f'ħanut tal-lob, id-database ħadd tixel bozza ħamra fuq isima fuq l-ID number tagħha u ma titħallix tidħol. Hemmhekk tkun qed teskludi lilek innifsek mid-dinja tal-lob. Jiġifieri di xi ħaġa li jitlob għaliha il-persuna stess biex finalment ikun qiegħed jgħin lilu nnifsu ħalli ma jmurx f'dawn il-postijiet biex jilab. Sa dan it-tant kejn jerġa' jkun manek Alla jrid fil-ġimgħati li ġejjin, imma jiena qabel ma nikkonkludu xtaqt nistaqsi x'in il-way forward anki tal-fondazzjoni. Iva, bħala fondazzjoni qegħdin nieħdu taħt ir-responsabilità tagħna proġett bl-isem ta' Take Action Against Problem Gambling in Malta, u azzjoni kontra l-vizzju tal-lob f'Malta, fejn fuq permezz ta' dan il-proġett li huwa proġett ta' €1 miljun funded from the European Social Funds, se nkunu qegħdin naħdmu fuq stħarriġ nazzjonali, mhux fuq il-konsum in ġenerali, imma anke fuq inkunu qegħdin niffokaw l-entitana fuq il-vizzju tal-lob din id-darba. Barra mill-istħarriġ nazzjonali li ħankomplu nsaħħu l-kampanji ta' għarfien tagħna permezz tiegħu, se nkunu qegħdin inħarġu nies li ta' kuljum bil-professjonaliżmu kollu tagħhom jiffaċċjaw dawn in-nies li jbatu mill-vizzju tal-lob, bħal psikoloġisti, psikjatri,
bħala NGOs, organizzazzjonijiet varji, ħaddiema tagħna tal-fondazzjoni u professjonisti varji oħrajn biex inkomplu kemm jista' jkun inwessaw u nsaħħu l-għajnuna tagħna u nkomplu nisimgħu l-karba ta' dawn in-nies li qegħdin ibatu mill-vizzju tal-logħob. Però it-telespettaturi tagħna jkoħossu li għandhom bżonn l-għajnuna irreferu anki lil din il-fondazzjoni kejn nies professjonisti oħrajn bħal kejn ikunu qegħdin hemmhekk biex jgħinukom ċemplu 1777 u se sibu dawn in-nies hemmhekk għalikom. Grazzi Kejn, aħna nerġgħu niltaqgħu jekk Alla jrid ħalli nwasslu aktar informazzjoni dwar il-fondazzjoni. Sa dan it-tant ftit tarif pubbliċitarju, ħafna aktar mistednin se jiġu żuruna, Chef Dario naraw x'qiegħed jagħmel anke